Lodwa tajba, nilqawkom għal din il-quddisa li qed tixxandar mill-kappella dedikata lil Madonna ta' Manresa fil-kurja tal-Arċisqof il-Furjana, illum is-Sibt 14 ta' Marzu. Nistedinkom biex flimkien nitolbu mal-Arċisqof Charles J. Scicluna b'mod speċjali għat-tobba, l-infermiera u daw kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u għal daw kollha fil-bżonn. Twajjeb u ħanin il-mulej idum biex jadab u kollu tjiba, twajjeb ma kulħadd il-mulej tjubitu fuq kull ma għamel. Fl-isem tal-Mistier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijaj u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. In salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Intama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Intena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tatina mezzi qaddisa biex ta' minn din l-art stess iddaħħalna f'sem fil-ħwejjeġ tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih inti tagħmmar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Elu il-ktieb tal-Profeta Mikeja. Ira l-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla il-wirt tiegħek, maqtuha għalija ġol-foresta, fil-qalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Basan u f'Gilad, bħal fi żmien ta' dari. Urina eġubijietek, bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Min hu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu. U ma żamx il-korla tiegħu għal dejjem, għax lilu joġbu juri ħniena. U hu jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunitna taħt saqajh, jarmi ħtijietna kollha f'qiegħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħalma ħlift lil missirijietna minn żmien il-qedem. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej, u la tinsiex il-ġid li kollu li jagħmel miegħek. Inwieġbu ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u l-ħniena, flimkien inwieġbu ħanin u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewhem magħna u anqas jinkorla l dejjem. Ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqna ħsnulitna. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm hu mbiegħed il-vant mill-punent, hekk hu jbiegħed minn ħtijietna. Flimkien Glorja u tifħil lilek Kristu. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Glorja u tifħil lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kien hemm il-Fariżej u kemm il-kittieba li kienu jgemgmu u jgħidu nies midinba jilqa' għandu dan u jikol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulijiet.
Iż-żgħir qal lill-missieru: Missier, għatini s-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew iż-ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. U hemmhekk berba ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqum qar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobs bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu: Missier, bnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lembħu u tħassru. U bġirja waħda ma rinxteħed fuq għonqu u biesu. Qallu: ibnu, missier, bnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xidduwielu, libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġol li msemmen u oqtluh, ħaniklu u nagħmlu festa. Għax dan ibni kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. U għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa u riġa lura kif wasal qrib id-dar sema daqq u sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dan x'kien. Qallu dak: hawn ħuk u missierek qatillu l-oġol li msemmen għax raġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qallu missieru, ili dawn is-snin kollha naqdik, qallu li ben lill-missieru, ili dawn is-snin kollha naqdik. Kemmtek ma ksirtilek qatt. U kieku qattajtni gidili li biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Ma jiġi dan ibnek li belalek ġidek man nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missieru: ibni, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. Ma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan ħuk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. Il-kelma tal-Mulej. Dan is-sib tar-Randan Ġessu jagħtina waħda forsi mill-isbaħ parabboli li jaqsam magħna mill-kapitlu 15 ta' San Luqa. Jiena nixtieq nislet riflessjoni qasira fuq kif il-missier jiddeskrivi dak li jagħmel liben iż-żgħir. Kien mitluf u nstab, kien mejjed u reġa' qam. Għall-missier it-tifel iż-żgħir li xtaq jaqsam il-ġid u jieħu semu, li ġeneralment kienet issir meta jmut il-missier, ivri bil-pulit qallu jiena nixtieqek mejjed biex inkun nista' nirtek, ħanieħu semi.
U l-missier ċeda taħsemu. Aċċetta li t-tifel iż-żgħir xtaq li missieru jkun mejjed. Imma mhux il-missier miet. Liben iż-żgħir iddeċida jitlaq minn minant missieru u jmut minn ġewwa. U l-missier jaf dan kien mejjed imma reġa' qam. Liben iż-żgħir li minn għalih se jsib kollox tilef mhux biss lill-missieru u lil ħuh imma lilu nnifsu kien mitluf u nstab. U rikonċiljazzjoni mal-missier hija proprju din dak li kien mejjed qam, dak li kien mitluf instab. Imma l-missier ma kellux biss liben iż-żgħir, kellu wkoll liben il-kbir li ma setax jifhem il-qalb tal-missier. U l-missier irid jgħallem ukoll lill-liben il-kbir x'jiġifieri tkun missier. U jgħidlu ibni, inti dejjem miegħi, kull ma tiegħi huwa tiegħek. Il-missier ma jridx biss jagħti lill-liben il-kbir dak li għandu ta' ġid ta' din id-dinja, imma jrid ukoll jagħtih qalbu. U allura jgħallmu li kien hemm bżonn li jagħmlu festa u jifirħu fir-ritorn tal-liben iż-żgħir. U hekk il-missier paċenzja kbira jgħallem lill-liben il-kbir x'jiġifieri ikun miegħu tassew u x'jiġifieri li kull ma hu tal-missier huwa tiegħu. Irid jgħidlu inti irid ikollok ukoll il-qalb tiegħi, mhux biss il-ġid tiegħi, mhux biss ir-responsabbiltà u forsi l-unuri li għandi, imma l-ikbar teżor li se nafdalek huwa qalbi. Tgħallem minni kif tkun missier. U għalhekk Ġesu stess meta jgħallimna naħfru, jgħallimna wkoll nitolbu maħfra. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Jalla aħna nitolbu maħfra l-mulej, nitolbuh ukoll il-grazzja li jkollna l-qalb tiegħu, il-qalb ta' missier għal xulxin. Aħna li miegħu, aħna li kull ma hu tiegħu huwa tagħna, nitalmu minnu x'jiġifieri jkollok qalb ħanina. Li min jixtieqek mejjed tibqa' tfittxu u tistennieh, u meta taraħ ġej tmur tilqgħu tgħanqu miegħek għax huwa ibnek li kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. Imdawlin mill-kelma ta' Alla, ejjew nitolbu biex ikollna spiritu ta' maħfra għal xulxin u b'umiltà kbira nitolbu maħfra aħna stess ta' dnubiet kollha tagħna. Nitolbuk mulej għal Papa biex tanieħ bid-dawl tiegħek, bis-saħħa, bil-erf u l-qdusija. Nitolbu.
Nitolbu għal dawk kollha li qed imexxu l-pajjiżi f'dan il-mument qiebes fl-istorja tad-dinja. Nitolbu għal mexxejja tagħna biex inti tkun id-dawl il-qawwa u l-faraġġ tagħhom. Nitolbu għal morda kollha fl-isptarijiet, nitolbu għat-tobba, n-nersi sal-istaff kollu, għal dawk kollha li qegħdin fl-ewwel post fit-taqtija kontra l-mart biex tkun int il-għaqal, il-qawwa, l-erf u l-imħabba u s-saħħa tagħhom. Nitolbu għalina l-koll biex nilqgħu iċ-ċirkustanzi qiebsa ta' dawn il-ġranet b'kalma u anke b'ġenerożità, b'sens kbir ta' responsabilità. Nitolbu għal ħutna mejtin għal dawn il-ġranet kenna inwaslu fiċ-ċimiterji bil-barka tas-saċerdot u noffru din il-quddisa wkoll b'suffraġġju għalihom. Kulħadd jagħmel it-talba personali tiegħu b'mod speċjali kull min qiegħed isegwina permezz tal-mezzi tax-xandir. Dan il-jum tas-sibt inselmu lill-Madonna tas-Saħħa. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' tagħna u tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int muli Alla tal-ħolqien kollu, għax it-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-mambit jingħata sen fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbirek int muli Alla tal-ħolqien kollu, għax it-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana muli Alla tagħna u mlewnied ma' qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikonna l-frott tal-fidwa tagħna, ħalli nrażnu l-ġibda tagħna l-ħażen u naslu għall premju tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inta kull sena li l-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnattfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għajt biex f'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis,
mulej Alla tal-eżerċti. Ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Għaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, salvana into salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. L-Isqof Joseph li qed jgħinni u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek li mietu llum u li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'imlejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missej li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina.
ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja għatina l-paċi. U lej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek jifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni miħtiti kollha minn kull ħasen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt nifret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejħan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nejdu fl-imkien din it-talba. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija fis-sagrament tal-Ewkaristija. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Kien meħtieġ ibni li nagħmlu festa u nifirħu, għax hu kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej twassal il-ħidma tagħha fil-qiegħ ta' qalbna u b'qawwa kbira timlina b'kull ġid bi Kristu Sidna. Insellem lil kull min qiegħed isegwina permezz ta' TVM2 u l-mezzi l-oħra tax-xandir, nitolbu ħafna biex il-kol kemm aħna niġbdu ħabel wieħed għal ġid komuni u għal protezzjoni ta' kull wieħed waħda minna b'mod speċjali li iżjed vulnerabbli. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-missier u liben
u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Issa nafdaw lil pajjiżna fil-ġlejn Sitna Marija. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għali xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna ninibku nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tana, daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frottimbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Sitna Marija tas-saħħa, b'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Naslu fit-tmiem qudiesa oħra li qed tixxandar kuljum mindu daħlu fis-seħħ id-direttivi tal-isfid dwar il-quddies bilan li ninaqdu fit-talb fil-waqt li nevitaw li noħorġu minn djarna skont il-pariri mogħtija mill-awtoritajiet tas-saħħa. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 fuq TVM2 tixxandar qudiesa oħra mis-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu f'Għawdex. Għada jum il-Ħadd u matul il-ġimgħa kollha il-qudiesa tixxandar fid-9:30 ta' filgħodu. Grazzi tal-li segwejtuna, insellmilkom.